Jiena kont immur nara it-tlielaq ta' qali dejjem isu meta kelli 15-il sena u dejjem kienu jogħġbuni u l-ispeed dejjem jogħġobni. Nitħajjar dejjem ngħid kemm nixtieq insuq, imbagħad bdejt nibni l-ħbieb u hekk fit-tim ta' qali u l-arrus tiegħi qalli lesti l-iskola qalli nagħmlu karozza. L-arrus tiegħi kien ilu jsuq hemmhekk 7 snin bejn wieħed u ieħor u kif lestejt l-università għalli ma nista' nagħmlu karozza ħansuqu. U bdejt insuq, kull ma jli nsuq sentejn, m'illix ħafna. U fis-daw is-sentejn irnexxieli nimprovja mhux ħażin. Fil-bidu bħall-bidu dejjem tqil ta' kulħadd, ħbatt u kien hemm xi accident l-ewwel hemm, imma irnexxieli nieħu l-B, il-klassi B, għax imbagħad hemm il-klassi A, fost ħafna rġiel għax fil-verità ftit kien hemm nisa li kompetew hemm ġew u naħseb jiena l-unika waħda li komplejt kampjonat sħiħ minn nisa li bdew isuqu hemmhekk. U naħseb il-karozzi dejjem ituk is-sodisfazzjon li x'inqed issuq, nsejt kollox, m'għandek xejn xi telfek, tħares biss quddiemek u xejn iktar. L-importanti li ma tweġġax, il-bqija qisu għandek dawk il-30 sekonda l-iżvok tal-ġimgħa sħiħa li tkun ilek taħdem. Il-autocross ngħidu ġew Malta qisu itik iktar feeling ta' kompetizzjoni għax sports oħra ta' karozzi bħal ħalfar jew hill climb jew buggies qisu iktar waħdek jew rally dawk issuq waħdek fil-karozza. Autocross qegħdin 5 karozzi f'daqqa trid tikkompeti dak il-ħin, ħataħbad xi ħin, ħatmiss ma' xi ħadd ieħor, ħatiqaf ħajaqbżuk, dik hija kollha parti mit-tiġrija. F'karozzi oħrajn, sports ta' karozzi oħrajn, ma tantx għandek dak it-tip ta' kompetizzjoni dak il-ħin. Isu aktar kontra l-ħin milli kontra ħadd ieħor. Għalkemm bħala mara ssib ħafna ostakli biex tipparteċipa fi sport dominanti mill-irġiel. Sibt ħafna għajnuna kemm mill-familjari u kemm minn ħbieb li huma fit-tim u parteċipanti bħali u kompetituri għajnuna ħafna biex inkun nista' nikseb il-ħolma tiegħi għax fl-aħħar mill-aħħar dejjem xtaqt li nsuq u din hija l-ħolma tiegħi. L-imħabba tiegħi l-autocross bdiet naħseb ta' żgħira, kont niżel ma' missieri ta' qali u dejjem ngħid li rrid narma' karozza għal hemmhekk. Iż-żmien beda għaddej, wasal iż-żmien li narma' karozza għal ta' qali u ifhem. Fi-2013 bdejt insuq hemmhekk. Ġie l-mument fejn Dorian daret fuqek biex tesprimi x-xewqa tagħha li jkollha karozza wkoll. X'ħassejt dak il-ħin? Eżattament. Dak il-ħin ħassejt ferħ, imma kien hemm ħsibijiet oħrajn għax kienet għaddejja mill-istudji tal-iskola tal-Università. Ma qtajtilix qalba, ovvjament, għax sports li nħobb jien u bħal spjeċi kif qalt li hekk ħadd pjaċir. L-ewwel affarijiet lettel huma lesti l-iskola u jekk trid tibda s-suq ġewwa ta' qali. Mela, kif lesti Dorian l-eżamijiet tagħha u ġibet ir-riżultati mixtieqa li riedet, ovvjament kelli nkompli f'dak li wieta. Bdejna nagħmlu naqa' taħriġ meta kien ikollna ċans għax dejjem bil-xogħol u bejn xogħol u hekk. Kont inniżilha daqsxejn il-ħdud, nagħllimha kif għandha s-suq, pereżempju kif tagħmel ħarġa u kont inniżilha darbtejn fil-ġimgħa. Kif rajt li qiegħda toqgħod fil-karozza u qiegħda s-suq mhux ħażin u hekk, hemmhekk bdiet tikkompeti. Bdiet tikkompeti madwar sentejn ilu. Is-suċċessi ta' Dorian bdew jidhru tajbin mal-ewwel, bdiet tieħu interess f'dak kollu li bdejt ngħidilha. Deret li l-passjoni qiegħda hemmhekk għal wara l-isteering u fil-verità fit-tieni staġun tagħha rnexxielha tirbaħ il-klassi B. Kien hemm diversi suċċessi, irbaħna bejn wieħed u ieħor naħseb xi 7 minn kampjonati u dan kollu mertu ta' Rodrik De Bono iż-Żanu. Naħseb li hu l-moħħ ta' wara kollox u l-enerġija tagħna biex inkunu nistgħu nipprattikaw l-isports tagħna bażikament. Beta t-timu snin ilu kompla qatt ma qata' qalbu, riżultati ġew u grazzi għalih
illum medina. Meta ġew jgħidu li ġejja Darjan magħna, kien fimli challenge ġdejtu. Imma kienet xi ħaġa pożittiva għax rekket Final B. Challenge għad li ġejlu. L-ikbar sfidi li kanna aħna meta kien ħsarat ta' magni hekk, speċjalment mela l-aħħar sekonda waqt it-taħriġ. U speċjalment meta qaleb xi karozza, kanna f'naħsara. Waħda minnhom Darjan stess kienet inqalbet is-sibt u riedet issuq il-ħadd u f'lejl irdna naqdu l-karozza nerġgħu biex issuq il-ħadd.